L-awtoritajiet tas-saħħa f'Malta ikkonfermaw każ importat ta' Mpox, każ li kien trasmess sesswalment u li jinvolvi raġel li preżentament huwa stabbli u mhux qed jingħata kura fl-Isptar Mater Dei. Kelliema għall-awtoritajiet saħħu li r-raġel ġie iżolat u preżentament għaddejja ħidma ta' contact tracing sabiex jiġi evitat aktar tixrid tal-virus fil-Gżejjer Maltin. Għalaqstant, l-awtoritajiet ħeġġew lill-pubbliku sabiex jieħu il-prekawzjonijiet li ġejjin biex jitnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni. L-importanza illi jiġi prattikat sess sikur u li wieħed ikollu konverzazzjonijiet miftuħa mas-sieħeb jew sieħba tiegħu dwar is-saħħa sesswali illi jiġi evitat kuntatt mill-qrib ma' individwi illi juru sintomi ta' Mpox bħal deni rash u lymph nodes minn fuqin. Li jinżammu prattiċi tajba ta' iġiene inkluż ħasil regolari tal-idejn bis-sapun u l-ilma. U li wieħed ifittex parir mediku jekk ikollu sintomi jew ġie f'kuntatt ma' xi ħadd iddjanjostikat b'Mpox. Filwaqt li s'issa m'hemm l-ebda lok ta' allarm, l-awtoritajiet insistow illi l-kooperazzjoni tal-poplu biex iżomm ma' dawn il-linji gwida hija essenzjali. Dan il-virus ilu problema għas-saħħa fil-kontinent Afrikan sa mill-1970. Madankollu fl-aħħar xhur l-Organizzazzjoni Dinjija għas-Saħħa ddikjarat l-Mpox bħala emerġenza globali. Intant, fil-kontinent Afrikan waslu l-ewwel vaċċini għal kontra dan il-virus, it-tilqim li ġie distribwit mill-Istati Uniti diġà beda jitqassam fin-Niġerja.